Qed tmur xogħol issa għall-fuel. F'perjodu ta' ġimagħtejn u waqt it-tieni protesta tal-Partit Nazzjonalista quddiem il-Parlament, ġurnalist ieħor ta' One News ġie attakkat waqt il-qagħdi ta' dmirietu it-tnejn filgħaxija. Fi spazju ta' ftit ħin, il-ġurnalist tagħna Francesco Borg ġie mfixkel milli jistaqsi l-mistoqsijiet ġustifikati tiegħu. L-ewwel id-deputat nazzjonalista Tony Bezzina magħruf li hu vizzjat li ma jirrapportax għax-xogħol mal-gvern, u t-tieni mill-ġdid lil Kap Bernard Grieg li din id-darba flok il-kelliem Nathaniel Attard sibna lil bodyguards tiegħu li tqabdu apposta. Fl-ewwel inċident li hu l-aktar gravi, il-ġurnalist spiċċa letteralment mormi għal fuq il-barrikati li kien hemm fi Pjazza Helsin fil-Belt Valletta bitħejja għal protesta nazzjonalista. Insellimlek onorevoli, bdejt mur ix-xogħol issa? Mhux tikbu. Jiġifieri bdejt mur ix-xogħol issa? Issa ma jiġifiexhom. Jiġifieri mhux vera li ma Mhux tikbu. Mhux vera kollu kont Mhux tikbu. qed tmur xogħol issa Mhux tikbu. għall-fuel. Mhux tikbu. Dan hekk kif partitarju mdaqqas nazzjonalista intenzjonalment taħ daqqa ta' spalla waqt li bil-mikrofonu f'idu kienet jimxi ma' ġenb il-Perit Bezzina u ħireġ mill-Parlament. Għall-fuel. L-inċident li wkoll jidher ċar li kien premeditat seħħ f'tebqatajn. Minkejja dan mill-ġdid inqabad mill-Kamra Persintana fi preżenza wkoll ta' deputati oħrajn nazzjonalisti, fosthom Ġuli Zara anke jekk ma tidhirx fil-filmati u uffiċjali tal-Pulizija. F'dan il-ħin u bl-aktar mod ċivili, Francesco Borg kienet jistaqsi lil Bezzina jekk hux qed jimur għax-xogħol. Dan wara rapporti fil-medja, inkluż fil-gazzetti Illum u t-Torċa, li Bezzina ma kienx qed jersaq lejn il-post tax-xogħol tiegħu fid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi fl-irwol ta' Senior Architect and Civil Engineer. Minflok, l-uniċi drabi li jarawh lem kien ikun meta jmur jiġbor il-voucher tal-fuel biex jimla l-karozza għall-użu personali tiegħu. Ftit ħin wara, appena Bernard Grieg tfaċċa fil-bib tal-Parlament, l-istess ġurnalist kompla xorta fuq dmiru u ma jistaqsi l-kap tal-Oppożizzjoni dwar il-kawża fil-qorti li kienet għadha kemm inqatat fil-għodu stess. Minkejja dan, bi Grieg imdawwar minn uffiċjali tal-partit u gwardji tas-sigurtà, il-ġurnalist ġimbottat minn wieħed mill-bodyguards u sussegwentament issikkat u mrażżan biex laqqas jersaq lejn il-kap tal-Oppożizzjoni. Bħalma seħħ ġimagħtejn ilu eżatt, meta dakinhar ġurnalisti ħortana Nolan Camilleri ġimbottat u mfixkel minn Nathaniel Attard, Francesco Borg ma tħallix jaqdi dmiru. Id-differenza li issa l-kelliem nazzjonalista għamel pass lura wara li ġie rrappurtat lill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM u minflok ħalla lil bodyguards biex jieħdu ħsieb din il-missjoni u jfixklu lil One News milli jwettqu dmirhom. Dwar iż-żewġ kawżi nfetħu rapporti kemm mal-Pulizija kif ukoll mill-ġdid mal-IGM bilan li jittieħdu l-passi neċessari u aggravji simili ma jkomplux jiġu repetuti fġieħ id-demokrazija u s-saltna ta' dritt. Xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista jitkellem ħafna fuqha iżda fil-verità assolutament ma jafx kif tkun fil-prattika.